Aħna favur li jkun hemm link bejn Għawdex u Malta. Dikjarazzjoni ċara ta' reprezentant tal-Grupp Universitarji Jawċin waqt kollegament telefoniku fuq l-istazzjon ta' radju RTK. Dan wara l-istqarrija li ntbatet fl-aħħar jiem il-GUG dwar il-konnettività permanenti bejn Malta u Għawdex ġiet interpretata ħażin fil-midja lokali. F'din l-istqarrija l-GUG għamlu ċara li huma favur il-konnettività, iżda stqarru li l-prijorità tagħhom hi li jsemmew il-vuċi tal-istudent Għawċi. Chris Merċieqa, rappreżentant tal-GUG, żied jikkonferma li bħala grupp li jirrappreżenta lill-istudenti Għawċin qed jappoġġja l-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex. Veri aħna bħala grupp nistgħu ngħidu li aħna maħniex kontra t-tagħlil, aħna favur il-konnettività. Intant fi stqarrija l-Ministeru għat-Trasport u l-Infrastruttura qal li l-proġett ta' konnettività bejn Malta u Għawdex igawdi l-appoġġ u l-mandat demokratiku tal-maġġoranza tal-poplu Għawċi u Malti u qed jitwettaq bl-akbar reqqa u attenzjoni. L-istqarrija fakret li l-Gvern għandu mandat biex jitwettaq dan il-proġett li dwaru wkoll hemm qbil mill-Oppożizzjoni. Għalhekk l-ippjanar se jkompli jsir bl-akbar attenzjoni u bl-akbar mod metikolus sabiex jiġi żgurat li jitwettaq bl-akbar mod sostenibbli fl-aħjar interess tal-familji u negozji f'Għawdex. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.